Meta jitkellem dwar l-akbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna l-kap tal-Oppożizzjoni anke fl-affarijiet bażiċi qed jinqabad iħawwat. Saħansitra f'konferenza tal-aħbarijiet der li lanqas kien jaf li Daphne Caruana Galizia intalbet tixed quddiem il-maġistrat inkwirenti u qalet li ma tridx tmur. Fil-fatt meta mistoqsi dwar dan mill-ġurnalisti, Busuttil qal li jekk il-maġistrat isejħilha Alla ħares ma tmurx. Iżda din mhix kwistjoni ta' jekk, il-maġistrat sejħilha u ma marritx. Pala il-kap tal-Oppożizzjoni li se jaħt in-nies fuq it-toroq biex jipprotestaw fuq din il-ħaġa, taħseb li se titlob il-Daphne Caruana Galizia biex tidher quddiem il-maġistrat? Il-maġistrat ovvjament in charge of the inquiry? Jiena għandi nitloba għandu jitloba l-maġistrat u jiena nittama li jekk il-maġistrat jitloba hija tmur Alla ħares le. Talab u ċaħdet imma. Imma tridx tidher. It-tnejn filgħodu qal li jekk il-maġistrat isejħilha tmur. Dirli li jekk intalab il-maġistrat għandha tmur quddiem il-maġistrat. Wara li s-sibt kien qal li biċċa tagħha jekk għandix tmur quddiem il-maġistrat. Jekk inti trid jew le hija xi ħaġa li trid tistaqsi lilha. L-istess konfużjoni għamilha meta mistoqsi dwar is-suppost provi li f'Xarabank qal li sparixxew il-ħamis filgħaxija. Fakkarnieh li Caruana Galizia qalet li mhux il-ħamis tneħħew iżda dawn is-suppost provi ttieħdu s-sena l-oħra. Hawn ma tantx der komdu. Inti jidhirlek li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jgħidlek meta tneħħew il-provi? Quddiem inkonsistenza bħal din kienu naturali jkomplu l-mistoqsijiet u hawn ivvinta waħda ġdida. Meta semma illi d-dokument ittieħed f'Marzu tas-sena li għaddiet, jiena nimmaġina illi kieku loġika taf x'tgħidli jien sinjorina, illi ttieħdet photocopy. Il-konferenza tal-aħbarijiet intemmet kif bdiet. Simon Busuttil jattakka l-Prim Ministru u mingħajr ma jġib ebda prova. L-uniku ħaġa li kellu xi jgħid kienet li l-bagal jidher u tqal. Fil-bqija tad-diskors tiegħu, Simon Busuttil prova jżeffen lill-President tar-Repubblika fl-arena politika partiġjana u qal li l-Prim Ministru għandu jitlaq.